L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-Awtorità tad-Djar għamlet investiment ġdid ta' 60,000 euro f'Neurogym f'Darbjon f'Ażebbuġ. Din il-faċilità tipprovdi appoġġ speċjalizzat lill-individwi li jbatu minn diżabiltajiet neuroloġiċi u toffrilhom triq lejn saħħa u kwalità ta' ħajja aktar dinjituża. Żar dan l-investiment il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes. Ċertament dawn huma l-investimenti li ituna sodisfazzjon għax fuq kollox qed nitkellmu fuq xi ħaġa soċjali importanti għajnuna li tingħata sabiex persuna itejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħu. Tkellimna wkoll ma' resident li tigawdi minn dan l-investiment. Jien illum ninsab Darbjon, Ħażebbuġ, grazzi għall-Ministeru tal-Housing u l-Awtorità tad-Djar li sponsorjaw tal-ġim. Alla ħares ma jkunux dal-ġim għalina li hawnhekk speċjalizzat għalina, ikonna l-fizjoterapija u isfel u għandna l-makkinarju li għalina tiswa ħafna tajnuna u ġvera.